li naqdu man-naħa tal-Gvern illi nesprimu l-gratitudni tagħna għal dawk kollha illi fis-servizz ta' pajjiżna taw dak kollu li setaw biex fit-traċedja bħal di illi fiċ-ċokon ta' pajjiżna tista' titqis bħala traċedja wkoll fuq skala nazzjonali għamlu l-almu tagħhom biex jissalvagwardjaw is-saħħa, il-ħajja u dak li kien hemm bżonn f'dawk li huma n-nies li kienu pratikament involuti f'din it-traċedja umana. Fl-istess mod ukoll nixtieq nuri s-solidarjetà u nissieħeb anke mal-Gvern mal-familjari kemm ta' dawk li jtilfu ħajjithom sfortunatament f'dan l-inċident kif ukoll dawk li huma midrubin. Meta jiġi xi ħaġa bħal din f'pajjiżna naħseb irridu nuru li aħna kapaċi nirreaġixxu bħala nazzjon, bħala pajjiż. Meta jkun hemm traċedji f'pajjiż li ħadd ma jkun jista' jipprevedihom, ma naħsibx li din il-Kamra għandha tinqasam fi Gvern u f'Oppożizzjoni, imma għandha turi illi f'kull eventwalità li f'pajjiżna ikun hemm traċedja ta' din il-potata jew portata oħra aħna kapaċi nirreaġixxu bħala pajjiż. Pajjiż illi jifhem sitwazzjonijiet, pajjiż illi għandu l-kompetenza u l-kapaċità illi jgħin, jirreaġixxi, jikkura, jieħu ħsieb il-dawk illi huma tiegħu u l-dawk illi jiġu jżuruna. Dan it-tip ta' inċident meta jkunu hemm involuti partikolarment nies barranin turisti f'pajjiżna ukoll jieħu xeħta internazzjonali. Hemm ukoll tfal minorenni involuti u allura għal darb'oħra pajjiżna jiġi taħt lenti. Naħseb li aħna obbligati illi nuru lil Malta illi għandha storja ta' nursing, storja ta' kura, storja li kapaċi iddewwi tilqa' u tieħu ħsieb il dawk li jiġu f'pajjiżna anke imqar għal ftit ġranet, irridu flimkien ningħaqdu biex nagħtu xhieda, nagħtu eżempju, nagħtu verament evidenza illi meta jiġri dan it-tip ta' inċident f'pajjiżna mhux se jsibu Gvern jew Oppożizzjoni imma ħajsibu poplu Malti wieħed. Grazzi ħafna.